Il-Gvern laqa b'sodisfazzjon l-impenn u l-parteċipazzjoni tal-Ġudikatura fir-riforma fil-Qasam tal-Ġustizzja. Wara l-pubblikazzjoni tal-Ewwel rapport tal-Kummissjoni għar-Riforma Ħolistika fil-Qasam tal-Ġustizzja, immexxija mill-imħallef emeritu Dr. Giovanni Bonello, il-Ġudikatura ppubblikat rapport li kien deskritt bħala wieħed storiku fix-xorta tiegħu. Il-Ġudikatura kontribwixxiet attivament b'idejat, suġġerimenti u kritika dwar riforma ħolistika fil-Qasam tal-Ġustizzja. Ir-rapport tal-Ġudikatura jiġbor fih il-fehmiet kollettivi tal-imħallfin u l-maġistrati dwar il-proposti li jinġabru fl-ewwel dokument għal diskussjoni li ġie ppreżentat lill-Gvern fl-aħħar ta' Mejju li għadda. B'mod partikolari il-Gvern laqa b'mod pożittiv il-fatt li l-Ġudikatura stess qablet ma' prinċipju mill-iktar importanti li wasal iż-żmien li jissaħħu l-mekkaniżmi li bihom jistgħu jiġu amministrati sanzjonijiet meta ġudikant ma jaġixxix kif inhu mistenni minnu. Il-Gvern jemmen li dan il-bil fuq il-prinċipju se jwassal biex tikber il-kontabilità mill-ġudikanti lejn il-pubbliku ġenerali u rispett mill-pubbliku lejn il-ġudikanti. Il-Gvern laqa wkoll b'sodisfazzjon l-impenn espress tal-Ġudikatura li tilqa' idejat u proposti li waslu biex il-kawżi nqatgħu fi żmien raġonevoli. Il-Gvern tenna wkoll l-apprezzament li l-Ġudikatura qed tħejji t-tieni rapport tagħha dwar il-proposti li nġabru fit-tieni dokument għad-diskussjoni tal-Kummissjoni għar-Riforma Ħolistika fil-Qasam tal-Ġustizzja li ġie ppreżentat lill-Gvern fl-aħħar ta' Lulju li għadda. Dan ir-rapport mistenni jiġi diskuss mal-Prim Ministru Joseph Muscat, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici, il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Kummissjoni għar-Riforma Ħolistika.